Il-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei Ivan Falzon ċaħat kategorikament storja pubblikata tlieta fuq il-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista. L-artiklu rrapporta kif il-pazjenti fl-Isptar Mater Dei qed jintalbu jieħdu l-pożati magħhom mid-dar wara li skonthom il-Gvern iddeċida li b'effett immedjat ma jagħtix aktar pożati tal-plastik mal-ikel lill-pazjenti. Iżda filmati li ġibet One News fl-istess jum li l-ġurnal ħareġ b'din l-istorja Giddieba juru mod ieħor. Is-Sur Falzon fakkar li din il-miżura ambjentali ttieħdet biss fil-konfront tal-impjegati ta' Mater Dei li se twassal biex jiġi eliminat l-użu ta' madwar iż-2 miljun pożata tal-plastik fis-sena kif il-ħaddiema kienu jużaw bejniethom kuljum mal-5,000 pożata tal-plastik. Nikkonferma li s'issa l-Isptar Mater Dei elimina l-użu tal-pożati tal-plastik għall-ħaddiema u irreplejsajnihom pakkett pożati tal-stainless steel għall-ħaddiema, imma nikkonferma li llum sal-futur li nista' nara l-ikel tal-pazjenti se jibqa' jasal pożati tal-plastik li jistgħu jkunu disposable. Minkejja li skont l-artiklu tan-Nazzjon il-Gvern neħħa l-pożati tal-plastik biex jifranka l-flus, is-Sur Falzon irrimarka li l-pożati tal-istainless steel jiswaw ħafna iktar. Iżda l-an tal-amministrazzjoni tal-Isptar m'għandux jaqsam xejn ma' dan. Il-Kap Eżekuttiv ta' Mater Dei qal li għalkemm sal-lum il-pazjenti għadhom qed jingħataw pożati mal-ikel, għaddejjin diskussjonijiet dwar il-possibilità ta' użu ta' materjali oħra li jagħmlu inqas ħsara lill-ambjent. Se nkomplu naħdmu biex innaqsu l-użu tad-disposable plastics li llum hemm direttiva tal-Unjoni Ewropea li l-pajjiżi innaqsu l-użu tal-plastik u d-dipendenza fuq is-single-use disposables. Imma again niċħad li huwa bla bażi l-artiklu li jgħid li l-pazjenti mhux qed jingħataw pożati tal-plastik. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.